u maħfra bit-tinbih. Daw fil-nervu serħan fit-taħbib tal-ħajja. Saħħa fejn għal-morda, jgħafnijajin jitolbu, kult fi xkien insibruħi fih, u għatini grazzja li tabdan di-bżon. Kbar u blat u mal-favuri li urejt kull żmien lejn min lejki jirrikorda. Inti ħlistem minn darba l-nissirijiet ma fit-taħbib u ħlistom minn leħre xederja. Ħares li l-għilna u kol nitolbu minn darkullu li fixkilna fin il-ħajja wara mewtna daħħalna fil-glorja tiegħek għal-bejn. Stima lik Marija, bil-grazzi Biblija l-Molejnija, indirkajnti kosti l-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Grazzi l-kull min ta' sewu, l-festa ta' dina sewu imbira l-aħħar mistar biex nintwek, kull min il-lejla qasem, u ġijam minn postijiet oħra, jgħadna l-nixxa li minna għomna Marija tejna u s-saqqaħna fil-fidi tagħna. Tajb li aħna wkoll nsemmu il-kull minn korsi Marij biex ma jistax jiġi magħna, id-dabba li niseguna, il-tjad tagħhom, permezz tal-midja, u kull din il-lum qiegħed magħna hawnhekk ħadibek Marija verament għajn għal-grazz li tanta aħna nixtiequ. Ella Madonna d-direk il-nawkol, il-kull min ta' semu, biex il-festa tkun waħda devota u għad-nisa. Viva Madonna għal-grazzi!